Malti li hu parti minn grupp ta' 5 qaddiefa jinsab nofs triq fir-rotta tiegħu biex possibilment jikser rekord dinji tal-iqsar vjaġġ mill-Portugal lejn l-Amerika t'isfel u fl-istess waqt jiġbor flus biex jgħin il-Hospice Malta. Dan il-vjaġġ fl-Oċean Atlantiku kapaċi jieħu 60 ġurnata, iżda huma qed jittamaw li jagħmluh f'45 jum. Steve Ketkuti u t-tim tiegħu qed jużaw waħda mill-aħjar dgħajjes, inkluż għas-sigurtà tagħhom. Huma qed jaqtfu u jaffaċċjaw uħud mill-agħar kundizzjonijiet li wieħed jista' jsib fuq il-baħar. Kull qaddief qed jikkonsma sa 6,000 kalorija kuljum biex jassigura li kull persuna ma titlifx wispis matul dawn il-ġimgħat. F'dan il-vjaġġ Ketkuti qed ifakkar ukoll il-memorja ta' ħuh Mike li tilef il-battalja mal-kanċer. Hospice Malta tkun dik l-organizzazzjoni li tant għenitu fl-aħħar xhur ta' ħajtu. Miet bil-kanċer tal-moħħ 3 snin ilu, kważi to the date, l-24 ta' frar ta' 3 snin ilu. U kif kont qed nara l-programm matul il-ġurnata, kif qalu ħafna minn nies kieku ma kienx għall-hospice ifhem, they made our life so much easier. Allura, I wanted to give something back. Matul dan il-vjaġġ li jinkludi satejn ta' qdif u satejn ta' mistrieħ, it-tim qed jaffaċċja mewġ qawwi li kapaċi jlaħħaq għoli ta' 10 metri. Il-qaddifa qed isofru wkoll numru ta' feriti f'idejhom u saqajhom, iżda dan xejn mhu jnaqqas mid-determinazzjoni tagħhom li jaqsmu l-Oċean Atlantiku.